Il-Gvern reġa' evita li jwieġeb mistoqsijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija dwar żewġ direct orders f'total ta' 4 miljun euro li nataw minn Sports Malta għal xogħlijiet fix-shooting ranges da ħarab milli jwieġeb ukoll dwar nefqa ta' 50 miljun euro lil kumpanija li ħadd ma jaf ta' min hi. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li f'mistoqsija supplimentari fil-Parlament irrefera l-mistoqsijiet ta' tnejn filgħaxija dwar id-direct orders u staqsa lill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna x'kienu r-raġunijiet li dawn id-direct orders ingħataw u staqsa wkoll jekk il-proċeduri hux fil-fatt qed ikunu segwiti għaliex jirriżulta li minn 7 miljun euro ingħataw 6.2 miljun euro f'direct orders. Il-Ministru tal-Finanzi għandu jispeċifika għaliex il-proċeduri tan-negozjati jispeċifikaw li jrid ikun hemm raġunijiet fissi għal din il-proċedura li għandha tkun trasparenti biex inkunu nafu min ħa x-xogħol. Adrian Delija staqsa jekk kienu segwiti dawn il-proċeduri. Il-kap tal-Oppożizzjoni sostna li r-riżulta li sa dan ix-xahar tħallsu 50 miljun euro lil kumpanija li ma nafux min hi u staqsa jekk il-Ministru tal-Finanzi jafx bid-dettalji dwar dan il-każ, il-Gvern għandu jispeċifika wkoll ta' min hi il-Vitals Global Healthcare. Id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco intervjena u qal li l-Ministru tal-Finanzi għandu jwieġeb il-mistoqsijiet fl-artiklu tiegħu The Times meta hu suppost il-kustodja tat-taxxa tal-Maltin u appella lill-Ministru biex jgħid min huma l-benefiċjarji minn dawn il-flejjes. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna wieġeb li l-Ministeru tal-Finanzi għandu bord autonomu li għandu regoli finanzjarji li jimxi miegħu f'dawn il-każi. Meta l-ammont ikun maqbuż, il-bord irid imur għand il-kuntratti u mhux kompetu tal-Ministru tal-Finanzi li jidħol f'dawn il-każi. Fl-aħħar tas-sena jkun hemm rapport dwar kull deċiżjoni meħuda minn dan il-bord. Il-Ministru tal-Finanzi wieġeb li jinsab sodisfatt iżda ma jħux pjaċir bid-direct orders. Meta wieħed jidħol f'kull każ jirriżulta li direct orders huma ġustifikati. Edward Scicluna wieġeb ukoll dwar il-50 miljun euro qal il-Ministru tal-Finanzi ġabar żewġ files dwar il-Vitals Global Healthcare hemm 5 kumitati fil-Ministeru tas-Saħħa wkoll li qed jimmonitorjaw dan il-proġett.